It-tazza tad-dinja. Min ma jixtieqx jerfa'ha quddiem dinja sħiħa tħares lejha. L-ewwel tazza, il-Victory. Qabel la Fleur kien iddisinja din it-tazza magħmula minn fidda ndurata bid-deheb. Kienet tiżen naqra anqas minn 4 kilos. Il-forma tagħha tirrappreżenta l-alla Grik tar-rebħ, Nike. Ġiet it-tieni gwerra dinjija. It-tazza kienet f'idejn it-Taljani. Dak iż-żmien, Ottorino Barassi, Taljan u viċi President tal-FIFA, ħbija ġo kaxxa ta' żrabe biex ma tinsteraqx minn nazisti. 1966, il-World Cup fl-Ingilterra, it-tazza tinstera. Ġimgħa wara, kelb jismu Pickles isiba fi ġnien ġo Londra. 1970, il-Brażil jirbaħ il-World Cup għat-tielet darba. Kif kienet ir-regola, it-tim żamm din it-tazza għal dejjem f'pajjiżu. Kellha ssir tazza oħra. Fost 53 disin tat-tazza l-ġdida intażlet dik tat-Taljan Silvio Gazzalinga. Din it-tazza kienet magħrufa bħala l-FIFA World Cup Trophy. 1974. L-ewwel persuna li refed din it-tazza kien Franz Beckenbauer għar-rebħa tal-Ġermanja tal-Vant. 1983. It-tazza l-antika li issa kienet għand il-Brażil terġa' tinstera. Sakemm qed naqra dan l-iskript għadha ma nstabilx. It-tazza tad-dinja ntrebħet 5 darbit mill-Brażil, 3 darbit mill-Ġermanja u l-Italja, darbtejn mill-Arġentina u l-Urugwaj u darba mill-Ingilterra u minn Franza. Illum, l-ebda pajjiż ma jista' jżomm din it-tazza għal dejjem. Allura bħala tifkira jingħataw kopja tat-tazza. Il-FIFA World Cup Trophy għandha spazju għal 17 plakka biex jinkiteb l-isem tal-pajjiż rebbieħ. Dan ifisser li sal-2038 il-plakek jintlew kollha u jkollha ssir it-tielet tazza tad-dinja. Min jaf fi ftit ġimgħat oħra liema isem se jiżdied fuq din il-plakka. Nistennew u naraw.